Kien forn tal-Hops, nightclub, ristorant, kafetterija, post tal-coffee mornings u saħansitra sala tat-tiġijiet. Il-Bellevue fil-Mellieħa kien sar sinonimu mal-Maltin, beluf ta' nies mingħajr raġuni u mina l-oħra żaruh xi darba jew oħra. Iżda kif jgħidu xejn mhu għal dejjem u mill-bidu ta' din il-ġimgħa l-kumpless beda jitwaqqa biex l-eks bini tal-Bellevue issa se jagħmel l-ispazju għal investiment ġdid li daħlet għalih il-kumpanija GS Superstore li s-sidien tagħhom ma' fost l-oħrajn l-istess proprjetarji tal-GS Supermarket tan-Naxxar u l-kumpless Shoppers fil-Mellieħa stess. F'dan il-proġett il-bini tal-Bellevue se jitwaqqa kompletament u se jinbidel f'supermarket u appartamenti lussużi. Kellimna mal-aħwa Darren u Kevin Vella dwar l-istorja tal-Bellevue. L-aħwa Vella huma t-tielet ġenerazzjoni tal-familja li kellha f'idea l-Bellevue u li sallum għadhom jipprattikaw l-istess sena dik tal-ħelu. Inbenna fil-1972. L-ewwel infetħet fil-1973 infetħet is-sala tat-tiġijiet, u mbagħad ftit wara infetħet il-bakery. Kienu jsiru żwiġijiet ġimgħa sibtu ħadd. Infatti l-ewwel tix li sar huwa ta' missier u ommi. Kien fil-28 ta' Wissu tal-1973. Kevin u Darren ħaduna wkoll lura fil-memorji u l-esperjenzi li kellhom tal-Bellevue flimkien ma' missierhom Twani u nannuhom Zaren, wieħed mill-ewwel 3 diretturi tal-Bellevue. Hemmhekk inbeda minn nannu Zaren, minn ħutu Ċarli u Fredu, bħala bakery baqgħet tiffunzjona sal-aħħar, anke bħala l-kafetterija u l-bar. Is-sala kienet qed tintuża l-aħħar ħafna coffee mornings. Kevin spjega kif għal xi żmien il-Bellevue kien iforni l-ħobs għal Malta kollha waqt l-istrajk tal-Furnara. Niftakar missierijiet meta kienu joperaw huma biss bħala bakery fi-strajk tal-ħobs. Kienet l-unika bakery li fornaw il-ħobs ma' Malta kollha. Żgur li l-Bellevue huwa post li se jibqa' fil-memorja tal-aħwa Vella. Memorji sbieħ ħafna li ma jistgħu jinsew qatt. Illum il-ġurnata kull ma baqgħna ritratti xiex nifokaw bqija memorji sbieħ ħafna. Tkellimna wkoll ma' Joe Muscat li kien idoq mal-Grupp Flame li għal madwar 20 sena sħaħ kien idoq fil-Bellevue u jitkellem dwar l-esperjenzi tiegħu f'dan il-post. Kien ikun hemm nies is-sala ta' fuq mimlija kuljum, kienu jsiru żewġ shows. Bħala Flame konna għamilna il-maratona, konna il-Rehabilitation Center ta' Corradino. Dik esperjenza li ma ninsew qatt, għamilna 24 hours indoqquh kollu. Għalina hija nostalġija naraħ li se jaqgħu kollox, kellna esperjenza sabiħ hemmhekk. Issa imma se tibda paġna ġdida għal dan il-post. Ray Minto fu s-sit il-ġdid tal-Bellevue u wieħed mid-diretturi tal-kumpanija GS Superstore u spjega x'se jsir minn dan il-bini. Supermarket fuq ġis solari u kafetterija, plus li ġej residential il-komplement fuq. Se jkun hemm 3 solari car park ukoll miegħu. Mintoff qal ukoll li dan il-proġett meta jitlesta se jkun qed iħaddem ma' 60 ruħ b'investiment ta' madwar 7 miljun euro. Bej wieħed ieħor qed nikkalkulaw li għandu jkun lest qisu għall-aħħar tat-2015 bidu tat-2016. Jerome Caruana Cilja għal Net News.